Riforma fl-operat taċ-ċentri tal-iskart golf se tibda tiddistingwi aħjar bejn skart domestiku golf u dak kummerċjali permezz ta' tip ta' vettura li l-persuni jużaw biex iħallu l-iskart tagħhom f'dawn is-siti. Fuq kollox dawn iċ-ċentri dejjem kienu maħsuba għal skop domestiku. Din kienet deċiżjoni li ttieħdet wara snin ta' abbużi minn persuni fis-settur kummerċjali li kienu jarmu l-iskart tagħhom f'dawn is-siti mingħajr ebda kontroll. Għal dan Tonja Montebello, kap eżekuttiv tal-Waste Serve, fejn spjega kif mill-ewwel ta' Settembru se jkun hemm monitoraġġ aħjar ta' x'tip ta' vetturi se jidħlu jarmu f'dawn is-siti. Aħna li għamilna wara studjajna diversi postijiet barra minn Malta, edna kif l-aħjar mod tibqa' tiddistingwixxi bejn kummerċjali u privatu bbażajnija fuq it-tip ta' vettura. U rajna li jekk inti għandek karozza privata tidħol kemm trid hemmhekk, jekk inti għandek karozza kummerċjali żgħira tajna l-fakultà li tidħol 18 darba fis-sena għax rajna li ċertu familji għandhom karozza kummerċjali żgħira biss, jekk inti karozza kbira ħafna tidħol darba biss fis-sena. Nam biex inti meta tmur hemmhekk mhux tiġi mibgħut lem imma jingħatalek il-permess on-site hemmhekk fl-ewwel xahar. Montebello żied jgħid li persuni mis-settur kummerċjali kienu jagħmlu użu bla kontroll ta' dawn is-siti għad-detriment tal-kumpanija li kienet qed tispiċċa b'ammont kbir wisq ta' skart golf li ma kienx jista' jkun irriċiklat. Jekk kuntrattur pereżempju għal kamra tal-banju għal dal-privata u mbagħad ramija għand il-Waste Serve ġo skip tal-Waste Serve, il-gvern jew il-Waste Serve il-fondi pubbliċi trid tbattal dak l-iskip ġo barriera allura tħallas il-paga, tħallas il-vetturi u tħallas anka il-gate fee tal-barriera. Mentri l-iskop kien li persuna għandu xkora materjal ġab hemmhekk u ramija flok ramija barra. Qatt ma kien inħoloq l-iskop li kollu kuntrattur li jiġi armjana u tant żdiedet illi l-operat sar untenable. Madankollu l-kumpanija xorta ħasbet fis-settur kummerċjali li b'xi mod jiġi bżonn dawn it-tip ta' siti. Montebello spjega kif din ir-riforma mhix waħda finali u s-servizz dejjem irid jitjieb. Ir-riforma ma waqfitx il-bieraħ, ġifieri ir-riforma bdiet u se tkompli kif? Se tkompli billi ħantejbu s-servizzi għal household user. U min-naħa l-oħra qegħdin naraw ukoll qegħdin narazzaw il-kummenti li deħlin anke mis-settur kummerċjali biex naraw x'hemm x'jixtiequ x'qed jgħidu u jekk nistgħu nupgradejaw ċertu servizzi biex norqdu l-kummerċjali nagħmluha wkoll.